Milqu b'sodisfazzjon il-kundizzjonijiet il-ġodda l-intrapriżi iż-żgħar li tħabbru mill-Gvern aktar kmieni din il-ġimgħa. Dawn il-kundizzjonijiet ġew deskritti mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA bħala pass fid-direzzjoni tajba min-naħa tal-amministrazzjoni tal-Gvern preżenti. Fi stqarrija l-MEA qalet li hija kienet ilha tisħaq fuq il-bżonn li jibdew jittieħdu passi simili favur is-settur tan-negozji żgħar f'pajjiżna. Dan anka kien issemma fid-dokumenti li qasmet lil partiti politiċi qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali fejn saħansitra l-MEA għamlita ċara li hija favur dan it-tip ta' tnaqqis ta' burokrazija. L-MEA qalet li l-inizjattivi mħabbra mill-Gvern għandhom ikunu biss il-bidu ta' proċess aktar elaborat fejn jeliminaw kull xkil li bħalissa jeżisti għas-sidin ta' negozji żgħar fejn jirrigwardja parteċipazzjoni f'tenders tal-Gvern u fair playing field fil-qasam tal-kompetittività f'pajjiżna. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem issa tħeġġeġ u tappella lil min iħaddem biex malli dawn iż-żewġ direttivi jitlu fis-seħħ mill-ewwel ta' Ottubru ikunu huma li ma jħallu l-ebda opportunità taħrabilhom. Bekk jibdew jipparteċipaw u jikkompetu fil-proċessi ta' tfigħ ta' tenders għall-offerti maħruġa mill-Gvern. It-tnejn li għadda l-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona ħabbar numru ta' miżuri immirati biex aktar negozji żgħar u medji ikunu f'pożizzjoni li jitfgħu l-offerti tagħhom u jitlu għal tenders tal-Gvern. Fost oħrajn mhux se jintalab aktar depożiti ta' flus jew aħjar bid bonds għal tenders dipartimentali ta' mhux aktar minn 120,000 euro. Barra minn hekk mhux se tkun qed jintalab depożitu fuq performance guarantee għal tenders dipartimentali għal kuntratti f'valur ta' 10,000 euro. Il-Gvern beħsibu wkoll ikompli jinvesti fil-pjattaforma elettronika ta' l-Electronic Public Procurement System li tiffaċilita il-proċess kollu tat-tenders. Barra minn hekk kull darba li jiġi ippubblikat e-tender qed jiġi organizzat workshop ta' taħriġ għal dawk li jkunu beħsibhom jitfgħu l-offerti tagħhom. Sabiex l-ikbar firxa ta' negozji żgħar u medji jingħataw l-opportunità jitlu għal kuntratti pubbliċi, għandhom jiġu wkoll riveduti l-linji gwida dwar ir-rekwiżiti ta' l-esperjenza neċessarja.